Huma ħafna li jħobbu jmorru jieħdu xi ftira imħawra bl-aqwa mod fejn il-baħar fuq il-blat jew fil-pjazza tar-raħal jew anki f'xi ħanut li għandu isem li jagħmel ftajjar mill-aqwa. Issa il-ftira Maltija se tkun l-ewwel element lokali fil-lista tal-wirt kulturali intangibbli tal-UNESCO. Il-ftira tal-Maltin tinħadem b'mod tradizzjonali u hija mfittxija minn ħafna bosta ikunu innovattivi fil-mod kif din il-ftira titħawwar billi din tkun imżewqa bl-aqwa ingredjenti. Issa il-ftira spiċċat f'din il-lista tal-UNESCO. F'post fuq Facebook il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech esprima l-ferħ għal din l-aħbar u qal li bejn biċċa xogħol u oħra sab ftit ħin biex jiċċelebra din l-aħbar bl-aqwa mod bi ftira lokali. L-għażla tal-ftira biex tkun memuża għal din il-lista saret b'deċiżjoni tan-nies. Infatti ħafna fuq il-midja soċjali qalu li dan huwa pass kruċjali għal dak kollu li jsaħħaħ l-identità Maltija, b'ħafna jinsistu li huwa kruċjali li ħafna jifmu il-kultivazzjoni ta' dak kollu li huwa Malti u li nżommu ħaj dak kollu li huwa tagħna.